il-frut tat-tinja bl-aġir. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nisisħuti nixxelkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum, il-31 ta' Lulju, il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Sant Injazju ta' Loyola, saċerdot u fundatur tal-Kumpanija ta' Ġesu, kif nafu aħna l-Ġiżwiti. Ħa nisimgħu ftit fuq ħajtu. Sant Injazju twieled f'Loyola, fi Spanja, fl-1491. Għamel żmien fil-qorti tas-Sultan u fis-servizz militari. Kien ferut f'Pamplona fl-1521. Waqt il-konvalescenza dar lejn Alla, mar jistudja t-teoloġija f'Pariġi fejn ġabar madwaru l-ewwel sħab tiegħu li bijaw minn bagħad f'Ruma waqqaf is-Soċjetà ta' Ġesu. Kiteb l-eżerċizzi spiritwali, għamel apostolat kbejr bil-kitba u t-tagħlim tiegħu u ħabbrek kemm felaħ għat-tiġdid tal-Knisja. Miet f'Ruma fl-1556. Eżisħuti nistgħu ngħidu li għandna dejn kbejr ma' dan il-bniedem għaddejs, eżisħuti li l-ġejt li għamel il-Knisja qatt ma jista' jiġi kkalkulat. Fost u xekk il-Ġiżwiti hemm missjonarji kbar. Aħna f'Għawdex għandna dejn kbir mal-Ġiżwiti għax mexxew is-seminarju tagħna l ħafna u ħafna snejn, ħafna minna s-saċerdot inkluż jien, u xekk ir-retturi tas-seminarju fi żmienna kienu kollha Ġiżwiti u għandna dejn kbir ma' wħud minnhom li kienu diretturi spiritwali ta' ħafna minna. U għalhekk nirringrazzjaw bil-qalb Alla għal tant ġejt li għamel mal-Knisja u fil-Knisja permezz tas-Soċjetà ta' Ġesu u biex ikompli jberika ħafna vokazzjonijiet u qaddis kbar. Il-Soċjetà ta' Ġesu tat lill-Knisja qaddis kbar ukoll, mhux biss il-Sant Injazju l-fundatur, imma l-San Franġisk Saverju pereżempju qaddis kbejr, patrun tal-missjonijiet eżisħuti. Wejju għalhekk nitolbu bil-qalb illum biex bl-interċessjoni tal-qaddejs il-mulej jibierek il-Knisja tiegħu b'ħafna rġiel u nisa qaddisejn għax dan hu għandha bżonn id-dinja ta' żmienna. Iktar ma jkun sfiq id-dlam li fih titkebbeb id-dinja, iktar għandna bżonn kwiekeb li jiddu b'dawl qawwi li jirriflettu d-dawl ta' Ġesu fi żminijietna. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skit ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej. Int ħanim bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midin bejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Marija u Karmela Grima. Nitolbu. U Alla inti bat fil-Knisja tiegħek lil Sant Injazju ta' Loyola biex jaħdem għat-tixrejt tal-akbar glorja ta' ismek, għamel li jkollna l-għajnuna tiegħu u nħabirku bħalu fuq l-art ħalli niksbu miegħu il-premju fis-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Eżodu. F'dawk il-jiem Mosè għamel kollox kif kien ordnalu l-mulej. Fl-ewwel xahar tat-tieni sena, fl-ewwel jum tax-xahar, talla t-tabernaklu. Mosè waqqaf it-tabernaklu, poġġa l-imqat tiegħu, qiegħed itwavel, waħħal it-traversi u waqqaf il-pilastri.
Firex it-tinda fuq it-tabernaklu u qiegħed lata fuqu kif kien ordna il-mulej lil-Mosè. Ħa x-xhieda miktuba u qiegħda fl-arka. Daħħal il-lasti fl-arka u qiegħed latu fuq l-arka minn fuq. Qiegħed l-arka fit-tinda, dendel il-portiera tal-velu u għadd tal-arka tax-xhieda miktuba bħalma l-mulej kien ordna lil-Mosè. Imbagħad is-sħaba ksiet it-tinda tal-laqa u l-glorja tal-mulej imliet it-tabernaklu. Mosè ma setax jidħol fit-tinda tal-laqa għax fuqha kien hemm tistrieħ is-sħaba u l-glorja tal-mulej kienet timla it-tabernaklu. Kull meta sħaba kienet tintrefa minn fuq it-tabernaklu u liet Iżrael kienu jitilqu minn fejn ikunu. U jekk is-sħaba ma kienitx tintrefa, anqas huma ma kienu jitilqu qabel ma tintrefa hi. Bin-nar kien ikun hemm is-sħaba tal-mulej tistrieħ fuq it-tabernaklu, imma bil-lejl kien ikun hemm min-nar li kienu jaraw u liet Iżrael fil-mixi kollu tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej, namni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa issib il-bejta, ħdejn l-artali tiegħek, hemm qiegħed iż-żgħar tagħha, mulej tal-eżerċti, sultan u Alla tiegħi. Kemm hija għażiża d-dar ħenjin dawk li jagħmru f'darek huma jfaħruk għal dejjem, ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom, jimxu u aktar jissaħħu. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor, aħjar noqgħod fuq il-ħadba ta' dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżiena. Kemm hija Alleluja, Alleluja, Alleluja. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu il-kliem ta' ibnek. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu tixbaħ ukoll is-saltna tas-smewwiet lil xibka mitfuqa l-baħar li fiha jinġabar minn kollox. Meta timtela itellew għax-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru fil-kannestri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu l-ħżiena mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġieġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Kollu fimtuh dan iva għalulu u qalilhom għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxieplu tas-saltna tas-smewwiet jixbaħ lil wieħed sejt li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdejt u sew il-qadim. Meta mbagħad Ġesu temm dawn il-parabboli telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Waħda mill-affarijiet li l-iktar tagħmlilna ġejt eżisħuti fil-ħajja spiritwali tagħna bla dubju hija li naqraw il-ħajjiet tal-qaddisejn. Kemm nixtieq li nerġgħu nibdew eżisħuti u x'hekk naqraw il-ħajjiet tal-qaddisejn. Illum issib riżorsi kemm trid, kodba fuq l-internet
u xek. Dawn il-qaddisin ġodda li se jagħmel il-Papa, Pier Giorgio Frassati, il-bieraħ kombinazzjoni rajt ftit fuq ħajtu, u xek, Carlo Acutis, iktar riċenti. Issejb ukoll pereżempju l-profili bil-Malti tal-mużew kienu ppubblikaw il-ħajjiet tal-qaddisin ftit fid-dettall, jissejħu l-profili jew bl-Ingliż Butler Lives of the Saints huwa qisu enċiklopedija żgħira tal-ħajjiet tal-qaddisejn. Illum għandna il-qaddis Sant Ignazju tal-Loyola, qaddis ta' ħajja interessantissima eżisuti. F'żożitu Sant Ignazju u xek kien bniedem tad-dinja ħafna ta' ix-xewqa tiegħu kien li jsir kavallier għax dak iż-żmien l-aqwa karriera li stajt tagħmel kienet dik ta' kavallier u xek. U infatti issieħeb anke mal-militar u kien fi spedizzjoni militari li ġie ferut. Siequ u ħaduh f'dar ta' kura, sptar biex ngħidu hekk li dak iż-żmien kienu kollha tal-Knisja, l-isptarijiet, u hemmhekk operawh f'siequ u l-operazzjoni ma rnexxietx. U qalu li se jibqa' u allura l-karriera militari kienet se tfalli tiegħu u xek. U jitlobhom jerġgħu joperawh. U reġgħet ma rnexxietx iżħut u kien falliment totali kif kien f'dik il-frustrazzjoni kbira fija fil-konvalixxenza li talabhom biex jaqra u kien iħobb jaqra kodba ta' nies li jagħmlu suċċessi militari, eċetera, eċetera. U dan ma kellhomx l-isptar, kien sptar tal-Knisja kif għedna. Kellhom żewġ kodba. Il-ħajja ta' Ġesu u war tal-qaddisejn, il-ħajjiet tal-qaddisejn. X'kien beda jaqruhom? Beda iħoss din il-battalja ġo fih bejn it-tajjeb u l-ħażejn eżisuti. Però beda jinnota xi ħaġa importanti ħafna ħafna. Li meta kien jaqra l-ħajjiet tal-qaddisejn jew il-ħajja ta' Ġesu, kien iħossu entużjast li jsir bħalhom. U wara x'in jgħaddi l-ħin, kien iħoss paċi kbira f'qalbu. Però mbagħad jgħaddi xi ftit tal-ħin jerġa' jirrifletti u jaħseb fuq dawk il-kodba li kien jaqra qabel ta' karrieri militari. U kien iħoss ukoll entużjażmu. Però wara qalbu kienet tibqa' vojta. Anzi, mhux tal-li ma kienx iħoss paċi wara, kien iħoss dwejjaq, kien iħoss solitudni, kien iħossu u xek dik il-paċi ta' qalbu li kienu jagħtuh il-kodba il-ktieb fuq il-ħajja ta' Ġesu il-qaddisin kien jitlifha. U Ignazju uża din l-esperjenza mbagħad li wennett huwa dar lejn Alla bil-verità eżiskuti u wara uża din l-esperjenza biex kiteb ktieb ta' importanza kbira għadu jinqara ħafna sal-lum l-eżerċizzi spiritwali tiegħu eżiskuti Sant Ignazju. U waqqaf is-soċjetà ta' Ġesu, il-Ġeżwiti, li l-ġit li jagħmlu lill-Knisja u lid-dinja huwa ma jistax jiġi kkalkulat minna l-bnedmin Alla biss jafu. U għalhekk eżisutikom għandna bżonn nitolbu llum għas-soċjetà ta' Ġesu l-Ġeżwiti u għall-ordnijiet reliġjużi u anke lajkali li għandna bil-ħafna fid-dinja u li l-ġid li jagħmlu kemm f'pajjiżna, kemm fl-Ewropa u kemm fid-dinja kollha anke fil-missjonijiet huwa inkalkulabbli eżiskuti. U dan wassalna l-Evanġelju tal-lum. Evanġelju sabiħ immens. Din ix-xibka li tintefa' fil-baħar li tirrappreżenta l-Knisja eżiskuti. Li fija jinġabar it-tajjeb u l-ħażejn jgħidilna. Fil-Knisja wkoll hemm it-tajjeb hemm il-ħażejn sfortunatament. Però din ix-xibka mbagħad tinġabar mill-baħar. U t-tajjeb jiġbduh fil-kannestri u l-ħażejn jarmuh jew jitfaq fil-ħuġġijiet ħan-nar jgħidilna Ġesu. U l-Apostli fehmuha din u xekk. Fl-aħħar taż-żmien trid issir l-għażla. Anke sfortunatament fl-għalqa tal-mulej hemm il-qamħ u hemm is-sikrana. U għalhekk illum kull wieħed u waħda minna jrid jirrifletti u jgħid jiena x'jien qamħ jew sikrana. Jiena x'jien il-ħut it-tajjeb jew il-ħażejn. Il-mulej jrid jiftħilna għajnejna l-lum biex jekk aħna l-ħares qatt qegħdin fit-triq il-ħażina nibdlu t-triq ta' ma nibqgħux niġru l-barra mit-triq imma nfittxu t-triq il-waħda l-vera li tagħti għal ħajja eżiskuti. U kif staqsa lilhom Ġesu jistaqsi lilna. Kollu fimtuh dan għalilhom mhux hekk.
kollu fimtuh dan iva qalulu. Jalla aħna wkoll ngħidulu iva mulej. Aħna fimnija l-kelma tiegħek u rridu ngħixuha. Għalhekk kull kittieb interessanti ħafna dal-kumment. Ġeneralment il-kittieba nisimgħu msemmijin fin-negattiv ħafna x'kienu dawk li ma aċċettawx il-Ġesu. Però mill-jidher kien hemm xi ħud l-aċċettaw, isimgħuha. Għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxieplu tas-saltna tas-smewiet, mill-jidher kien hemm xi kittieba li semgħu laqgħu il-kelma tiegħu. Jixbaħ lil wieħed sejt li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdejt u sew il-qadim. L-iskrittura magħmula u xekk il-kelma tal-Alla hija magħmula mill-qadejm, it-testament il-qadejm fih ħafna u ħafna u xekk il-kelma tal-Alla hija qawwija ħafna wkoll fit-testament il-qadejm. U l-ġdejt, it-testament il-ġdejt, eżisħuti. Jalla aħna wkoll bħal dawn il-kittieba li laqgħu il-Ġesu nkunu kapaċi nisiltu mill-iskrittura il-qadim u l-ġdejt li għamlinna ħafna u ħafna u ħafna ġejt, eżisħuti. Nitolbuh bil-qalb il-mulej li bħal Sant Ignazju aħna wkoll niltaqgħu miegħu. Niltaqgħu miegħu bis-serjetà. Ma nserħux rasna li għax niġu l-Knisja u għax nitolbu aħna okej. Qisu kollox abjad u iswed. Mela aħna maħniex u xekk fil-parti negattiva mela aħna kollox sew. Le eżisħuti, il-ħajja nisranija mixja li ma tieqaf qatt min iserraħ il-kuxjenza li huwa kollox sew x'aktarx qabad it-triq tan-niżla. Il-ħajja nisranija hija battalja kontinwa kontra l-ħażejn u sforz kontinwu biex insiru nixbħu lil Ġesu dejjem aktar kif għamel Sant Ignazju. U għalhekk rridu nirrealizzaw li aħna qegħdin naqtfu kontra l-kurrent u mal-mument li nieqfu naqtfu aħna nibdew sejrin lura, eżisħuti. U għalhekk il-ħajja kollha kemm hija battalja biex insiru nixbħu dejjem aktar lil Ġesu. Għat-talb ta' Sant Ignazju llum u tal-qaddisin Ġeżwiti kollha ħafna minnhom jinċert li qaddisin kbar li għadhom ma ġewx dikjarati, nitolbuhom jidħlu għalina u jitolbu għalina. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Aħna u niftakru llum fil-ħeġġa ta' Sant Ignazju ta' Loyola għall-akbar glorja ta' Alla nitolbu l-mulej Ġesu biex fġieħ l-isem qaddis tiegħu niksbu rebħa sħiħa fuq kull ma qiegħed ijeddet lena u s-sliem tal-ħajja tagħna f'din id-dinja. Ieqaf mulej mal-Knisja tiegħek u tħallija qatt nieqsa minn nies qalbiena li bħal Sant Ignazju iħabirku kontra s-setat tal-ħażen u biex l-isem qaddis tiegħek ikun meqjum u mweġġaħ f'kull imkien fid-dinja. Għamel li l-bnedmin kollha jaslu biex isibu t-triq tas-salvazzjoni li Sant Ignazju fisser fil-kitba tiegħu berf ta' mgħallem għaqli u tajjeb ħalli jebda bniedem ma jitbiet mit-triq tal-verità tiegħek u jaqbad it-triq li twassal għat-telfin ta' dejjem. Nitolbu ismana. Żomm ħaj fostna dak l-ispiritu li wassal lil Sant Ignazju jibgħat il-kumpanija li jwaqqaf fartijiet imbeda ixandru il-bxara tajba tas-salvazzjoni biex illum ukoll l-isem qaddis tiegħek ikun imsebbaħ fl-art kollha. Nitolbu għati l-mistriħ ta' dejjem lill-qaddija tiegħek ħutna li għal-jom qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna mejtin kollha u għamel id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Nitolbu ismana. Ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ li tagħna Sant Ignazju biex bħalu b'imħabba waħdanija ninataw għall-akbar glorja ta' Alla u hekk inkunu nistgħu nirbħu it-tnassis kollu tal-edewwa ta' ruħna. Nitolbu. Eżisħuti aħbar tas-sew sabiħa bħalissa f'Ruma hemm mijiet ta' eluf ta' żgħażagħ mid-dinja kollha mhux għal xi kunċert rock biex jiċċelebraw il-ġublew taż-żgħażagħ mal-Papa. Xi grazzja kbira eżisħuti. Ejjew nitolbu għalihom għal dawn iż-żgħażagħ li huma l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Ejjew nitolbu għaż-żgħażagħ kollha. Ejjew narfu dan bħala mument ta' grazzja eżisħuti. Ejjew kuljum dawn il-ġranet ngħidu r-rużarju b'intenzjoni għal dawn iż-żgħażagħ fidejk. Om tagħna Marija ta' Pino nafdaw
dawn il-mijiet tal-uf ta' żgħażagħ ma marrux jieħdu xi vaganza. Ma marru biex flimkien mal-Papa jitolbu jisimgħu il-kelma tal-Alla biex joqorbu iktar lejn Ġesu. Xi grazzja kbira eżis ħutej. Xi grazzja kbira. Arawh it-television f'dawn il-ġranet, arawhom għax iħeġġulek qalbek mingħajr ma trid. X'in tara dawk il-foro l-inkredibbli. Pjazza San Pietru saret żejra. Ma kienx hemm biżżejjed spazju ħajmorru f'post jismu Tor Vergata fil-kampanja. Eżis ħuti xi grazzja kbira. Nitolbu ħafna għalihom, nitolbu għaż-żgħażagħ ta' pajjiżna biex mill-ġdejt jerġgħu jiskopru l-ħbiberija ma' Ġesu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu għall-anzjani, għall-morda, għall persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsiebhom, nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa, mod speċjali persuni li għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja, xi mart mentali, xi depressjoni, forsi anke żgħażagħ, nitolbu bil-qalb għalihom, fiskiet nofru t-talba tagħna lil Mulej. Għat-talb ta' Sant'Ignazju ta' Loyola, għatina Mulej li narfu dejjem lilek u l-qawmin tiegħek mill-imwiet biex naqsmu miegħu dbatijietek fit-tiġrejb ta' din id-dinja, miegħek ukoll ingawdu lena ta' dejjem fis-sema, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ikun jogħġbok Mulej Alla, ikunu jogħġbuk Mulej Alla dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' Sant'Ignazju ta' Loyola biex nitolbuk tqaddisna fil-verità bis-saħħa ta' dawn il-misteri tas-sema li jien tajtumna bħala għajn ta' kull qdusija bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, nisu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant'Ignazju ta' Loyola, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għarf bit-tagħlim li juxandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejjer u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawijiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawijiet. Għaddejs tas-sewint Mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati
ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, il-ġisem Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li jinti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, mod speċjali l-lum eżis ħuti qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Marija u Karmela Grima. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, l-Apostli Sant Injazju ta' Loyola u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Hawnhekk għandna lil Ġesu Eżis ħuti u issa ħanoffruh bħala offerta lil missier. U miegħu nixtieq noffru llum dawk il-ħafna żgħażagħ li hemm Ruma u ħafna żgħażagħ tad-dinja kollha biex Ġesu jressaqhom leħ, biex Ġesu jlaqqahom mal-missier li tant iħobbna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. U waqt li ngħidu t-talba tal-missierna Eżis ħuti, inħossuna ma' quddiem fl-Ispiritu mal-insara kollha, ma' kull min jemmen, mal-bnedmin kollha aħna l-koll aħwa u li il-missier wieħed tagħna tas-sema. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-stimula li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna
li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. U lej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu u inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. فيك روحنا السير يدفع ملاتي. ħanajdulu grazzi bil-qalb lil-mulej Jeżisħuti għal dil-grazzja tant kbira u jinsab ġofina bħalissa. Nqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb: Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, ħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħħrek għal dejjem ta' dejjem. Ammen. Nitolbu. Offrejnielek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħejr b'ratta ħajra l kull ma inti għamilt ma' Sant Injazju ta' Loyola. Atina li dan is-sagrifiċċju iwassalna s-sema fejn infaħħru l-kobor tiegħek għal dejjem bi Kristu siedna. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet fġieħ it-tlet ijiem lill-ġisem ta' Omna Marja dan fil-qabar u nixtieq ma' din it-talba lill-Omna Marja nafdawla fidejja
mod speċjali dawk iż-żgħażagħ kollha li qegħdin Ruma bħalissa biex jiċċelebraw il-ġublew taż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ tagħna Malta u Għawdex u ż-żgħażagħ kollha tad-dinja biex isibu lil Ġesu għax żgur li fih isibu l-akbar ħabib u f'Marija jsibu Omm kollha mħabba u ħniena. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.